In-nefqa soċjali allokata minn Gvern Laburista fil-baġġi tas-sena d-dieħla se tlaħaq kważi €2 biljun. Ħabbar dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Maltin b'saħħitna l-qudiem. Fl-isfond mill-isbaħ tal-Funtana Tritoni l-4 filgħodu, il-Ministru Michael Falzon sostna kif dan il-baġit jixed l-impenn soċjali ta' dan il-Gvern, impenn soċjali kkumplimentat mal-bżulija tal-poplu kollu. Waqt din il-konferenza l-Ministru Falzon elenka ħemel ta' miżuri soċjali imħabbra mill-Gvern it-tnejn li għadda. Semma fost oħrajn is-sitt żieda konsekuttiva fil-pensjonijiet tal-anzjani, it-twessieħ tal-in-work benefit u żieda fiċ-Children's Allowance. Dwar il-miżura ta' Children's Allowance, il-Ministru Falzon spjega kif permezz tagħha familja tipika b'żewġ titfal taħt is-16-il sena jekk idħul ma jaqbiss il-€25,318 hija se tkun qed tieħu żieda ta' €140 fis-sena waqt li fejn idħul jaqbeż dan l-ammont minflok tieħu żieda ta' €100. Il-Ministru Michael Falzon spjega kif l-infiq allokat għan-nefqa soċjali qed tara żieda ta' €90 miljun fuq is-sena li għaddiet. Kun korrett jekk ngħid li kull budget li ħamlu amministrazzjonijiet laburisti kienu dejjem budget soċjali. Inti qed titkellem llum fuq nefqa ta' qed innersqu lejn in-nefqa ta' kważi €2 biljun. €2 biljun li jridu naraw li igawdi kulħadd u l-iktar li jgawdu dawk li huma forsi l-iktar vulnerabbli. Spjega wkoll kif dan il-budget jinkludi fih dan xejn inqas minn 35 miżura soċjali. Intant matul il-konferenza nġabru numru ta' anzjani sabiex jisimgħu b'attenzjoni dak li kellu jgħid il-Ministru. Fil-fatt Kruta One News fit-tmiem il-konferenza innota numru ta' anzjani jistennew jersqu lejn il-Ministru Falzon sabiex jirringrazzjawh għal miżuri soċjali importanti li ħabbar il-Gvern fil-budget ta' tnejn.